Il-Gvern Nazzjonalista tellef lil pajjiżna 600,000 euro f'fondi Ewropej wara li applika b'mod żbaljat sabiex jinxtara boiler ġdid tad-diesel sabiex il-pixxina tkun tista' tissaħħan b'mod aktar nadif u effiċjenti. Għal dan is-segretarju parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ u l-isport Stefan Bontempo waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali it-tnejn filgħodu. Imma meta applika, ma applikax kif suppost. U l-proġett illi kien se jiġi jiswa 600,000 euro u il-Kunsil Malti għall-Isport kien se benefika 250,000 euro minħabba daw in-nuqqasijiet għax il-Gvern ma applikax kif suppost, aħna tlifna opportunità. Allura se nieqgħu inħallsu 500,000 euro biex insaħħnu dawk iż-żewġ pixxini. Meta inti kellek opportunità tapplika u l-Gvern applika imma ma applikax kif suppost. Bontempo saħaq li dawn in-nuqqasijiet komplew jitfgħu lura is-settur sportiv f'pajjiżna hekk kif il-piżijiet enormi sabiex tissaħħan il-pixxina nazzjonali baqgħu qatt ma ġew indirizzati. Bontempo sostna li nieda wkoll investigazzjoni sabiex jintef aktar dawl fuq in-nuqqasijiet eżistenti fil-pixxina u kif ukoll sabiex jiġu żvelati n-nuqqasijiet tal-eks segretarju parlamentari Clyde Puli, illi kien responsabbli mill-faċilitajiet sportivi sa ftit xhur ilu. Mill-ġimgħa l-oħra stess tlabt investigazzjoni eżatt biex inkun naf eżatt x'ġara, nara x'opportunità għandi biex jiena dik li tilef il-Gvern preċedenti ma nitlifix, imma meta jkun hemm programm tal-Unjoni Ewropea napplika jiena. Minn barra l-problemi kbar tal-boilers bħalissa, fil-pixxina nazzjonali qed tirrenja wkoll telqa kbira hekk f'matul l-aħħar snin il-manutenzjoni f'dan iċ-ċentru sportiv dejjem ingħatat il-ġenb. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo sostna il-Gvern ġdid ser ikun qed jagħti priorità lill-pixxina nazzjonali sabiex bekk in-nuqqasijiet jiġu indirizzati fl-iqsar żmien possibbli.